L-autoritajiet u partikolarment il-protezzjoni ċivili jinsabu preparati għal kull eventualità ta' t-tezziziet tal-art, remoti kemm huma remoti. Tkellimna ma' Chief Assistant Rescue Officer fih il-protezzjoni ċivili, Anthony Pizani, li spieganna kif bosta membri tal-protezzjoni ċivili jitħarġu barra minn Malta sabiex jitalmu xi proċeduri għandhom jittieħdu f'każ ta' terremot. U għazit għajt l-ordnijiet jittieħdu mis Civil Protection Directorate, Komitat Tanis, specializzati f'dan il-qasam. U għannu taw l investiment massiċ li sar sabiex id-dipartiment ikun mammar kull apparat mettiċ kemm jekk huwa terremot kif ukoll għal affarijiet oħra. Il-Departiment investa f'apparat ġdid tal-aħħar tal-aħħar teknoloġija, right, li da jista' jintuża kemm għal kwanin kwinċident li jista jieġri barra terremot, fil kassi jista jintuża l terremot. U għaspegħanna kif tamir li jintuża l terremot jista jintuża kol ta' kolla stabini, nirien u inċidenti oħra. L-apparat li dejjem ikuni preparat jinkludi u kol tamir għal taħt l-ilma fkas ta' tsunami. inna li kullħat fil-pajis għandu jikollu kit tal U basket bl farijiet meħtieġa bħal-medicina biex jihdumijaw fkas li kunem bżon ta' evakuazzjoni. U għata' spiegazzjoni dwar wieħed xandu jamel fl-eventualita' remota ta' terremot għawi. Jek inti tkun et um, fit teżiża mandek x-tiġri, għandek tibqa, sensil, tibqa fejn t-ijet. Right? Jek inti taħt t-tħalal t u dajem idħolsi si bħajt u dajem għot għara ma jkunx xem rinkuatri li għaw fuqek xie għamara li għagħu fuqek fej tiqa għax jistawin kisar il-ħġiċu jieġi u fuqek jek inti t-taziza tkun seġ iqpa jek pa fej tkun ħalli għed ħalli t-taziza tiqa tużax lifts għalli xie ċansis huwa li tista tinqabat fil-lift, għallura, għajn, għalli t-tazziza t-iqaf. Jekk inti fil karozza jibqa fil karozza t-uħroċ minġu l jekk qijed bil karozza għajn, t-tħoċ taħt bridge, evi taħ il-bridge, għax inti għam ċans li il-bridge bit-tazziza jgħa u inti t-intradam għam taħt. Jekk għajn, jekk inti qijed fil-triq, t-uħoċ taħt lempos, t-uħoċ taħt kabel sta' dawl, għalli daw għam ċansis li ovjament it-wedġabijum. Antini Pizani għamil ċara li mem dal lokal l-allarm izda dejjem u għatajjeb li wieħed ikun jaf xandu jamil. Zit li fkas bħal dan il-publiku għandu jisma biss mid direzzjonijiet tal-autoritajiet konċernati u mux jagġiċi fuq dak li jisma min nis. Mux kas tal-allarm, kif diġa għedna d-dajman għal mill-autoritajiet, l-autoritajiet ikunu jafux għedin qabel għabel jibdaw għandru fuq il-medzi ta' xandi, ġifiri u jgħatandu juqqat jisma u jimxie ma' regolamenti li kunu għed jenata true proper channels. Fil-fat u għalli madwar id-dinja kolla, l-ewel mezz li ħabbar terremot għawi ikun il-radio.